Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Jin Borċ inawgura b'mod uffiċjali l-binja tal-Kummissjoni Olja ta' Malta fil ghana Fil-prezenza ta' ambasċaturi ta' pajzi oħra fil-Gana, il-Ministru Jin Borċ għal li din il-Kummissjoni hija ċara tal-impenn u rida ta' Malta li tkompli s saħħa ir-relazzjoni bilaterali ma' dan il-pajis tant importanti fil-kontinent Afrikan. Innota wkoll li din hija l-ewwel diplomatika Maltija fl-Afrika subsaharjana li ilha mill-2019. Rridu mux biss tkun prezenza għal-pajis n nifsu imma l-importanza il-li permetz taħħa nitħlu għamlu suċessu kol f-pajis johra ġewa il-reġun, specialment fil-West Afrika. Dan il-pass muri fit ma l istrateġija ta' Malta dwar l-Afrika għal periodu bejn l-2020 u l-2025 għal iċtet komplet s-saxħa izhubija bejn pajizna u l-kontinent afrikan. Il-Komissarju u li Malta għal Ghana, Jean-Claude Galia Malija, s li dan il-pass se jiservi bħala katalist għal aktar tkabbir u zvilup f'din iz-ħubija strategika. Jider ċar li l-apetajt, il ġuħ tan-negozju ġdijt, t-naraw li l-Afrika Tipa ta' tan teres qed naraw anka ċaqli uh, mill-Magreb fejn issa qed naraw anka fis-Sab Sahara, interess. Ovjament da jiġi bimpen minn naħa tal-Ministeru li jiftaħ bibin. il deputat Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Ghana, Kwaku Ampratwum Serpong, għal li huwa ta' unur li Malta bħala pajis fil-Mediterran u fl-Unjoni Ewropea qed jiftaħ din il-binja tal-Kummissjoni Olja fil-Ghana u esprima l-ħerqa tiegħu għal aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi.